fuq maqudin għaliex fejn hemm l-aqda hemm is-saħħa u jiena perswas li din l-aqda li hawn bejnietna llum kulħadd din il-ħidma li qed innagħmlu l-kol flimkien bl-appoġġ tagħkom, bl-appoġġ ta' kull wieħed u waħda minnkom jekk alla jrid nerġgħu mmorru b'kuraġġ għall-elezzjoni ġenerali li jmiss u niggarantilkom li bħalma kienet rebħa kbira l-elezzjoni li għaddiet dak ir-riżultat ta' jerġa' jiġi remetu għal rebħa kbira oħra tal-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali jmiss. Grazzi u lejlek tajjeb.